Fl-ewwel ġurnata f'din il-leġislatura bdejt nisma' li l-qasam tal-enerġija kien jinsab f'sitwazzjoni diżastruża bid-dejn fl-Enemalta jlaħħaq 800 miljun euro. Iżda permezz ta' pjan fattibbli rnexxielna nindirizzaw dawn l-oqsma kruċjali. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu waqt attività politika fil-Gżira quddiem tendenza numeruża. Il-Prim Ministru qal li f'Marzu l-konsumaturi se jkunu tigawdu minn ross fil-kontijiet ta' 25%. Il-gvernijiet ukoll idawwar ir-rotta tal-Enemalta permezz ta' ftehim mal-kumpaniji Ċiniżi China Power u Shanghai Electric. Stqar li permezz ta' dan il-ftehim mhux biss ġew salvati l-impjegati tal-Enemalta, iżda se jorħsu l-kontijiet ukoll. U permezz ta' din id-deċiżjoni waħda li hija waħda biss dawwarna id-destin mhux biss tal-ħaddiema tal-Enemalta, imma dawwarna bil-kbir ix-xorti u il-viżjoni ta' dan il-pajjiż fil-qasam tal-enerġija. Il-pjan tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija ma ntlaqax biss fuq livell lokali, iżda wkoll mill-lent internazzjonali. Fl-isfond l-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's rikonoxxiet id-deċiżjoni strateġika tal-Gvern u tejbet ir-rating għal wieħed stabbli minn dak negattiv. Din tfisser rebħa kbira l-ekonomija Maltija, stqar il-Prim Ministru. U din hija rebħa kbira għall-ekonomija Maltija. Rebħa kbira għall-ekonomija Maltija. Permezz ta' din il-bidla fid-direzzjoni il-Prim Ministru qal li se jiżdiedu l-opportunitajiet fuq livell internazzjonali. Tkellem ukoll dwar kif il-Partit Nazzjonalista ma jistax iniżżilha li f'sena dan il-Gvern irnexxielu jraħħas il-kontijiet, xi ħaġa li Gvern Nazzjonalista kien kontra. Il-Prim Ministru qal li jifhem għal xiex Gvern Nazzjonalista ma kienx kapaċi jnaqqas il-kontijiet. Daqqas kienu kapaċi jorganizzaw karneval, aħseb wara kemm kienu ħajkunu kapaċi iraħħsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-kampanja ta' twerwir li għaddejja biha l-oppożizzjoni mhijiex kredibbli. Imma ngħid jien dan m'għandunawx lin-nies il-Maltin u l-Awċin bin-nies tal-5 distrett kollox aċċettaw il-pjan tagħna qabel l-elezzjoni u issa qegħdin nimplementaw kelma b'kelma dak il-pjan. Ma emnux in-nies il-gideb li kienu jgħidu qabel l-elezzjoni u mhumiex ħajemnu issa wara l-elezzjoni dak il-gideb illi qegħdin jgħidu.